Ir-riċerkatur Dr. Mario Cassar ġabar id-dati ewlenin marbuta mal-istorja tal-lingwa u tal-letteratura Maltija f'pubblikazzjoni mdaqsa. Dr. Cassar laqa l-istedina tagħna sabiex jieħodna fuq vjaġġ lura fis-snin formattivi tal-sinna. Dal-ktieb beda b'mod l-iktar modest fis-sena 2002, ġifieri 20 sena ilu. Kont ikkompilajt ktejjeb xkejken għall-laqda tal-Malti Università li fi appuntu kien fiha il-bidu ta' din il-kronoloġija. Ma' żmien deret verżjoni ħafna iktar ridotta fuq is-sit elettroniku tal-Akkademja tal-Malti, illustrata wkoll bl-istampi, il-ktejjeb ma kienx fih stampi, ma kienx fih ritratti. Sakemm imbagħad ġiet l-opportunità, il-Heritage Malta kienu ikkontattjawni laqda tal-kittieba tal-Malti, illum magħrufa bħala l-Akkademja tal-Malti fis-sena 2020 kienet ħatagħlaq il-100 sena mitwaqqif tagħha. U nerġa' ngħid il-Heritage Malta avviċinawni u qaluli jekk irrid nippubblika din il-kronoloġija issa aktar vasta, aktar dettaljata magħhom. Sfortunatament minħabba il-COVID waqaf kollox u kellna nipposponu il-proġett tas-sena ta' wara. Fis-sena 2021 bdejna x-xogħol. Ħabat tajjeb ukoll għaliex għax fis-sena 2021 kien ukoll il-100 anniversarju tal-mitfassil tal-alfabet modern Malti mill-istess għaqda tal-kittieba tal-Malti. Ġifieri dan kien bażikament proġett li ħdimna fuqu mal-Heritage Malta, ovvjament flimkien mal-kollaborazzjoni mal-Akkademja tal-Malti nfisha. Ir-riċerka ilha sejra issa kważi 20 sena. Matul is-snin ikkonsultajt diversi kotba, diversi teżijiet, kull dettall, kull biċċa informazzjoni li nsiba interessanti, li nsiba relevanti mar-riċerka tiegħi kont ninfilsa, dejjem naġġorna x-xogħol, wara kollox dan huwa xogħol li fil-fatt għadu għaddej. Sewwa, imma naħseb li biż-żmien ikkompilajt informazzjoni biżżejjed biex l-iskop tal-proġett ikun iktar vast. S'intendi l-istorja tal-ilsien u tal-letteratura Maltija kontemporanja, forsi mis-seklu 20 law, mill-bidu tas-seklu 20 law, hija pjuttost komprensiva u dettaljata ħafna, imma kif tista' tobsor informazzjoni dwar l-istorja bikrija tal-Malti, speċjalment qabel il-miġja tal-ordni, hija iktar skarsa. U fil-fatt konna nammettu li dak li għandna, l-informazzjoni li għandna fuq l-istorja tal-isem Malti qabel il-miġja tal-ordni għadha pjuttost skarsa u għadna qed infittxu fuqha. Il-ktib tiegħi mhuwiex ktieb li tqgħod taqrah bħal novella jew storja, huwa ktieb ta' riċerka, huwa ktieb biex tikkonsultah. Bażikament ir-riċerkatur jista' jgħid pereżempju ħanara x'kitbu l-barranin fuq il-Malti qabel il-miġja tal-ordni u jfittex mela l-entraturi ta' qabel l-1530 għax l-ordni ġew il-kavallier ġew fil-1530 isib qabel dak il-perjodu u jara x'kienet jinkiteb jew x'kienu qegħdin jgħidu fuq il-Malti f'dak il-perjodu. Jew inkella nista' ngħid ħalli nara x'kotba ta' poeżiji jew x'kotba ta' novelli u romanzi kienu qegħdin joħorġu f'nofs is-seklu 19. Allura inti tfittex 1840, 1850 u 60 u tkun u tieħu idea approssimattiva ta' x'kienet jinkiteb dak iż-żmien. Hawnhekk jiena ma ipprovajt ninkludi mhux biss il-kittieba l-kbar, imma anke l-kittieba minuri għax jidhirli li anki kittieba li ma tantx huma daqstant magħrufin naħseb jistħoqilhom xi forma ta' rikonoxximent ukoll. Nista' nagħlaq billi forsi nikkwota biċċa mid-daħla
li l-ktieb tal dan il-ktieb, nista' ngħidlek li din il-ġabra ta' avvenimenti, pubblikazzjonijiet u noti biografiċi elenkati f'ordni kronoloġiku toffri skeletru ta' dik l-istorja li għadha ma nkitbitx. Hija sintesi telegrafika ta' dak li nafu sissa u kif soltu jingħad sintesi kapaċi tkun ukoll sura oħra ta' oriġinalità. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.